Tnedi tal-konsultazzjoni pubblika l-politika nazzjonali dwar il-konsum tal-alkohol, il-politika msejsa fuq 3 pilastri għandha lan li titnaqqas l-aċċettabilità, l-aċċessibilità u d-disponibilità tal-alkohol. Id-dokument jinkludi qatt ta' miżuri fosthom li l-fliexken ta' xorb alkoholiku jitwaħlu magħhom tikketti dwar il-ħsara tal-alkohol l-istess kif isir fuq il-pakketti tas-sigaretti. Tipproponi wkoll li x-xorb alkoholiku jinbih għalih u l-bort minn prodotti ta' tfal. Ma' TVM News il-professur Anton Grek, membru tal-Kummissjoni Nazzjonali għal fisser iż-żieda fil-konsum bħala inkwetanti. F'Malta għandna eżempju ta' ħaġa li rnexxiet ħafna li l-miżuri li ttieħdu għas-sigaretti u rew li l-użu tas-sigaretti naqqas b'mod konsiderevoli. U l-iskop huwa li dak li tallimna minn din l-esperjenza nużaw issa wkoll għall-alkohol jekk Alla jrid għandu jiġi jikkontrollat wkoll. Il-politika tiffoka fuq il-ħsarat marbuta mal-alkohol fost dawn is-saħħa tal-individwi li jużaw l-alkohol u ħsarat oħra bħal violenza domestika u inċidenti marbuta mas sewqan taħt l-effett tal-alkohol. Qiegħed jiġi propost ukoll li tiddaħħal sistema ta' skrinjar qasir dwar l-użu tal-alkohol fid-dipartimenti tas-saħħa għand tobba privati u fis-servizzi ta' emerġenza fl-isptarijiet. Il-professur Richard Muscat, membru ieħor fl-istess kummissjoni, qal li 82% tal-poplu konsma l-alkohol imqar darba f'ħajtu għal ras għal ras il-Maltin jikkonsmaw 8.5 litri ta' alkohol pur fis-sena, ekwivalenti għal 450 bot birra kull persuna kull sena. Ħareġ ukoll waqt il-konsum tal-alkohol baqa' stabbli fost l-irġiel kien hemm żieda qawwija ta' 15% fost in-nisa. Il-Ministru għall-Politika Soċjali, il-Ministru Michael Falzon, għamel aċċent dwar l-importanza ta' bidla kulturali. Jien perswas li jekk aħna nagħmlu dik il-culture change, dik il-qabsa, il-kultura forsi mediterranja li l-alkohol huwa aktar aċċettabbli, għandna nbidluha wkoll. Id-dokument jipproponi wkoll it-twaqqif ta' punt fokali nazzjonali dwar l-alkohol li jkollu ir-rwol ewlieni fil-koordinazzjoni u l-monitoraġġ tal-miżuri kollha relatati. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' miftuħa sal-31 ta' Lulju.